It-tnaqqis fis-slots li għandha l-Air Malta għal destinazzjonijiet partikolari se jkun qed jolqot mod negattiv lil Għawdex. Bid-deċiżjoni li ttieħdet qed jiġu perikolati il-postijiet tax-xogħol fi Gżira Awċija. Is-sitt filgħodu fix-xara il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li dak li qed jiġri fl-Air Malta se jkollu effett fuq l-ekonomija tal-pajjiż kollu, iżda effett ikbar fuq Għawdex. Għaliex jekk l-Air Malta ħatnaqqas l-slots jgħidulhom, fi kliem ieħor ħatnaqqas it-titjiriet jew ħatnaqqas is-seats. U Għawdex huwa fil-bżonn ta' aktar turizmu, fil-verità l-ekonomija Awċija li hija bbażata fuq it-turizmu ħataqla daqqa doppja minn dik illi ħataqla l-ekonomija ta' Malta li hija bbażata fuq it-turizmu. Joseph Muscat qal illi xi ħadd irid jerfa' r-responsabilità ta' dak li qed jiġri. Semma kif il-ġimgħa l-oħra ġurnal lokali rrapporta illi l-Air Malta se tnaqqas l-slots tagħha bil-Prim Ministru dakinhar stess jgħid illi mhux vera. Iżda l-għada l-Kummissjoni Ewropea qalet illi l-Air Malta se tnaqqas l-slots u l-ħamis il-Ministru Tonio Fenech ammetta illi se jkun hemm tnaqqis fir-rotot illi topera minnhom l-Air Malta fil-preżent. Joseph Muscat saħa illi l-viżjoni tal-Partit Laburista għal Għawdex hija x-xogħol għall-Awċin f'Għawdex stess. Qal illi xogħol f'Malta għall-Awċin għandha tkun għażla u mhux xi ħaġa ta' bilfors. Tiġi biss għażla u mhux bilfors illi Awċin tfajliet u ġuventur jkunu jridu jmorru jew Malta jew inkella isifru barra sabiex jkollhom ix-xogħol tagħhom. Min ikun irid jagħmel hekk jibqa' liberu ovvjament li jagħmel hekk imma bażla u mhux bilfors. Dwar l-elezzjonijiet tal-10 ta' Marzu, Joseph Muscat qal illi kunsill bit-tmexxija Laburista qed iwedu illi se jibqgħu qrib taċ-ċittadini. Kull kunsill lokali ħajkollu sistema li min jmur għand il-kunsill bil-ment, suġġeriment, kwistjoni fi żmien 5 ijiem irid ikollu bil-fors risposta u sodisfazzjon ta' dak l-ilment. Bil-fors dik ħatkun waħda mill-kondizzjonijiet li ħajmexxi bihom kwalunkwe maġġoranza Laburista. Joseph Muscat qal li l-Partit Nazzjonalista jrid akkosta kollox jieħu lura t-tmexxija tal-Kunsill Lokali tax-Xara u min ma jmurx jivvota ikun qed jagħti x-xara lura lis-sistema Gonzi PN.